Id-diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg ġie deskritt bħala wieħed ta' mexxej all over the place minn analiżi indipendenti ppubblikata fil-ġurnal Malta Today tal-4 filgħodu. Gregg indirizza ftit partitari lejali li nġabru għal protesta quddiem l-Istazzjon Nazzjonali u d-diskors tiegħu ma offra ebda alternattivi jew strateġiji konkreti. Filwaqt li d-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela kien deskritt bħala strateġiku u li ffoka fuq numru ta' affarijiet li qed jew se jitwettqu, id-diskors ta' Bernard Gregg kien deskritt bħala wieħed dominat mill-biża' li ma jibqax intoġob minn qdiet bħal Repubblika. Repubblika hija l-organizzazzjoni ta' Robert Akulina li kienet fost dawk li ħadmu biex Bernard Gregg tpoġġa fil-kariga. Filwaqt li l-analiżi indipendenti qabdet is-suġġetti diversi li semma Gregg, qalet li ma kienx kapaċi jpoġġihom b'mod konvinċenti u effettiv. Gregg kisib diffikultà biex jibgħat messaġġi koerenti, qalet b'mod ċar l-analiżi tal-ġurnalist James De Bono. L-istess analiżi kritikat lill-Prim Ministru li ma tkellimx biżżejjed dwar il-ħaddiema barranin u notat id-dikjarazzjonijiet tiegħu dwar riformi fis-settur tal-ippjanar. Irreferit ukoll għal messaġġ tiegħu dwar iċ-ċekkijiet ta' rifużjoni tat-taxxa, qalet li din miżura li jista' jkun qed tindara. Il-Prim Ministru żvela fid-diskors tiegħu li llum il-Gvern qed jinvesti fiha d-doppju ta' meta bdiet u sostna li għajnuniet simili jibqgħu jingħataw biss sakemm ikun hemm il-Partit Laburista fil-Gvern.